Il-ħamis filgħaxija quddiem il-qorti l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil indirizza lil tal-Aqda Repubblika u nfex f'attakki fuq il-Partit Laburista u l-Laburisti. Qal il-Partit Laburista qed jilqa' fih il-kriminali. Il-Partit Laburista llum sar refuġju għal politiċi kriminali. B'aktar attakki ħarxa kif kien jagħmel meta kien kap, attakka wkoll l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna fejn qal ma jaqbilx magħhom hawn semma lill-Avukat Ġenerali. Meta l-Avukat Ġenerali tibqa' ċassata. Imbagħad faħħar lil Carol Aquilina magħruf li timexxi u l-Partit Nazzjonalista u jordna x'għandu jagħmel Bernard Grech miegħu semma wkoll id-deputat tal-Blue Heroes Jason Azzopardi li fl-aħħar jiem ammetta il-gideb tiegħu stess. Nara l-Carol Aquilina u hekk kont miegħi meta tħallna l-qorti. Grazzi għal Jason Azzopardi ma nafx hekk hija u x'qiegħed ma nsellimlu għax-xogħol kollu li għamel. Il-President tal-Aqda Repubblika Vivian Cremona semmit ukoll l-esponenti tal-establishment nazzjonalista. Simon Busuttil, David Kaza u Repubblika. Fl-istess attività tkellem Manuel Delija, il-Chief of Staff tal-ex Ministru Nazzjonalista Austin Gatt u kandidat nazzjonalista li redikola bil-Prim Ministru Robert Abela. Issa ħareġ mill-fosqa. Dudu, zaqqu mal-art. Anka l-President tal-Aqda Repubblika Vivian Cremona komplet tattakka lill-Prim Ministru waqt li qalet li se tniżżel in-nies fit-toroq. Se jsibna niġġildulu, anki fit-triqat jekk hemm bżonn. Cremona komplet bl-attakk fuq il-ġudikatura fejn attakkat lil maġistrat Nadin Lija bil-folla wkoll tibbuja. Il-bieraħ Repubblika rċevit sentenza mill-Maġistrat Nadin Lija li tikkonċerna. Cremona ħawdet ukoll fl-ismijiet tant kemm kien moħħa fil-Prim Ministru. U turi s-solidarjetà tagħha mal-membru tagħha Robert Aquilina. U mal-avukat Jason Azzopardi li qiegħed jiddefendih.